Il-Perit Toni Bezzina għamel programm sħiħ isem il-Metro ta' Simon Busuttil fl-2017 iżda meta mistoqsi domanda bażika dwar min kiteb ir-rapport tal-proposta tal-Metro tal-Partit Nazzjonalista, il-Kelliem ta' Bernard Grech weħel waħda nobis u ma rridx jgħid min kien hemm warah. Dan der biċ-ċar waqt il-programm ta' f'xed jgħidu t-Tlieta fil-għaxija meta d-Deputat Nazzjonalista kienet jiddebatti mal-Ministru għall-Infrastruttura u Trasport Ian Borg. Il-kumpanija jew il-periti li kienu ħadmu fuq dan ir-rapport illi kienu ppubblikaw il-Partit Nazzjonalista biex naraw anka forsi l-arub lil min ikkopjaw. Jista' forsi jgħidilna min kienu n-nies wara dak ir-rapport għax jidher li qatt ma kien hemm l-awturi tiegħu. Xi tkun taf kif konna proponejna kif ħaniffinanzjaw il-proġett tagħna? Min kitbu? U ma tarax, Ministru. Al kontrarju, l-Gvern ippubblika l-proposta miftuħa diskussjoni dwar Metro f'Malta tal-esperti Arab, grupp internazzjonali deskritt bħala awtorità fid-dinja dwar dan is-suġġett ta' trasport tal-massa. Konxu mill-fatt li jekk proġett bħal dan isir u jkun hemm ħafna tħaffir u radam, il-ġurnalist fil-programm staqsa lil Bezzina dwar l-opinjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq reklamazzjoni tal-art. Hawnhekk Bezzina għamel bħal Bernard Grech, jiġifieri baqa' bla pożizzjoni. Dwar dak li għadna kif smajna mill-Perit Toni Bezzina, forsi il-Partit Nazzjonalista, Fuq l-reclamation. Xi suġġerixxi? Naraw xa mhux m'hemmx. Naraw l-istudju li jkunu saru mbagħad fuq l-istudju. Għandu opinjoni? Le, tieni l-istudju l-ewwel ħanara x'effett ħajkollha. Mhux problema. Mistoqsi dwar l-effiċjenzja tal-proġett tas Central Link wara servizz fil-programm li wera kif it-tnejn filgħodu l-ħabta tas-7:9. Traġiet bejn is-Saqqajja u l-Belt ħama dwar 21 minuta biss, Toni Bezzina reġa' kien negattiv. Xieda li Central Link kien fil-fatt postu jaħdem, le? Issa ma' żmien naraw. Saħansitra Toni Bezzina rrid jieħu l-kredtu fuq il-proġett. Jaħdem jew le, 20 minuta. Negattivi intom, li nagħmlu proposta aħna. Lejn l-aħħar tal-programm imbagħad waqgħet il-maskra wara kampanja ħarxa ta' kritika fuq is-siġar marbuta mal-proġett tas Central Link Toni Bezzina għalhekk. Żrajtu s-siġar li xi ħaġa tajba mela le. Ħawiltu s-siġar. Madankollu ma kienx jonqos li Bezzina ma jalaqx b'dikjarazzjoni surreali sinonima ma' dawk li jagħmel il-kap tiegħu stess. Jgħid li kollox bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Nippreparajna l-pedamenti għax-xogħol li qed isir illum. Nixtieq nfaħħar pedamenti.